L-Għodwa tajba. Nilqakom għal-qudiesa tal-lum il-Ħadd 25 ta' Mejju li l-Arċisqof Charles Cicluna se jmexxi mill-Kappella tal-Qalb ta' Ġesu ġewwa St. Michael Hospice f'Santa Venera. Xhieda ta' dritt tal-ħajja u d-dinjità tal-bniedem sal-aħħar nifs. Dan il-post beda bħala fabbrika tal-aġin mill-familja Ċini u ma' snin sar konservatorju għal bniet l-iktar fil-bżonn immexxi mill-Venerabbli Adelaide Ċini. Illum il-ġurnata din il-binja tal-Knisja f'Malta, immexxija minn Hospice Malta, toffri kura paljattiva, kompassjoni u dinjità lill-aktar minn 1500 pazjent morda b'mart terminali u l-familji tagħhom. Tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Din il-Knisja sabiħa li mbniet fi żmien l-Arċisqof Mauro Cremona li tħaddan ukoll il-fdalijiet ta' Adelaide Ċini u li llum hija fdata wkoll bħala parti mill-kumplessi dedikat lis St. Michael's Hospice. Nixtieq insellem b'qalbi kollha il-St. Michael's Hospice lil Hospice ta' dak kollu li jagħmlu. Ta' din l-għażla li jagħtu dinjità lil ħutna li qed jaslu lejn il-mewt naturali tagħhom. Nixtieq insellem ukoll l-għażla tal-Hospice li tkun ta' servizz pożittiv, proattiv, ġenerus biex il-mewt tkun laqa dinjituża mal-ħalliq tagħna. Li ma nġibuhiex bidejna imma nilqgħuha bħala misteru kbir li għandu tbatija tiegħu. Imma jafu jkun ukoll okkażjoni ta' sapport ta' wens. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri ħaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox li lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi, l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Jeħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Glorja l-Alla fil-oli ta' smewiet u paċi flat l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġie, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox,
mulej Ibn Waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina, int li tneħħid nubit tad-dinja il-qattal tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox għamel li niċċelebraw bħerqa kbira dawn il-ġranet ta' ferħ li fihom qegħdin nagħtu ġieħ lil mulej li qam mill-imwiet. U għatina l-istess Emil tagħna ikun xhieda tal-ġrajja li qegħdin infakru. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla, u li miegħek jgħixu jissaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien niżlu xi wħud mill-Ludija u bdew jgħallmu lill-aħwa. Jekk ma toqgħodux għaċ-ċirkonċizzjoni skont id-drawwa li ġejja minn Mosè, ma tistgħux issalvaw. Pawlu u Barnaba qamu kontra tagħhom u ħaduha magħhom bis-sħiħ. Għalhekk għatuha li Pawlu u Barnaba u xi wħud oħra minnhom jitilgħu Ġerusalemm ikellmu lill-Apostli u l-Presbiteri fuq din il-kwistjoni. Imbagħad l-Apostli u l-Presbiteri flimkien mal-Knisja kollha darilhom li kellhom jażlu lil xi wħud minnhom u jibgħatuhom Antjokja ma' Pawlu u Barnaba. Dawn kienu Ġuda jgħidulu Barsaba u Sila li kienu minn ta' quddiem fost l-aħwa. U bagħtu magħhom din l-ittra. L-Apostli u l-Presbiteri ħudkom lill-aħwa ta' Antjokja, tas-Sirija u ta' Ċiliċja li ġew mill-ġnus islim għalikom. Aħna smajna li xi wħud minn nies tagħna mingħajr ebda ordni tagħna ġew ħawdukom u qalbulkom moħħkom bi kliemhom. Għalhekk aħna qbilna l-kol bejnietna u darinna li kellna nażlu lil xi wħud u nibagħtuhom għandhom flimkien mal-eżiż tagħna Barnaba u Pawlu. Nies li ddedikaw ħajjithom għall-isem ta' Sidna Ġesu Kristu, għall-isem ta' Sidna Ġesu Kristu. Għalhekk batnilkom lil Ġuda u l-Sila biex jgħidulkom bi kliemhom l-istess ħaġa. Għax lill-Ispirtu Santu u lilna darinna li aħna m'għandna nabbukom bl-ebda piż ieħor akbar minn dak li hu meħtieġ. Jiġifieri li titbedu mill-ikel is-sagrifikat lill-idoli, mid-demm, mill-laħam tal-annimali fgati u miż-żwieġ ħażin. Tagħmlu tajjeb jekk tħarsu rwieħkom minn dawn. Saħħa, il-kelma tal-mulej. Għas-salm inwieġbu, Alleluja, Alleluja, Alleluja. Iħenna lina Alla u jberikna, idawwar għal fuqna id-dija ta' wiċċu biex jinarfu fuq l-art triqatek fost il-ġnus kollha s-salvazzjoni tiegħek. Flimkien? Alleluja, Alleluja, Alleluja. Jitennew il-ġnus u jannu bil-ferħ għax triġi l-poplu bis-sewwa u l-ġnus fuq l-art inti tmexxihom. Flimkien? Alleluja, Alleluja, Alleluja. Infaħruk il-poplu u Alla, infaħruk il-popli kollha, iberikna Alla u tibża minnu l-art kollha minn tarf għall-ieħor. Flimkien? Alleluja, Alleluja, Alleluja. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. L-anġlu ħadni fl-ispirtu fuq montanja kbira u għolja u wrin il-belt il-qaddisa, Ġerusalem, nieżla mis-sema minant Alla, bil-glorja ta' Alla fiha.
tiddi bħal ħaġra mill-aktar prezzjuża, bħal ġaspru ileq daqs il-kristall. Għandha ħajt kbir u għoli b'12 il-bib fih u 12 il-anġlu fil-bibien li fuqhom hemm miktuba ismijiet, l-ismijiet ta' 12 il-tribu ta' wlied Iżrael. 3 minn dawn il-bibien jagħtu għan-naħa tal-Lvant, 3 għan-naħa tat Tramuntana, 3 għan-naħa ta' Nofsinhar u 3 għan-naħa tal-Punent. U l-ħajt tal-belt għandu 12 il-pedament li fuqhom hemm 12 l-isem ta' 12 l-apostlu tal-ħaruf. Ebda tempju ma rajt fiha għax il-mulej u t-tempju tagħha, Alla li jista' kollox u l-ħaruf. U l-belt ma teħtieġ la xemx u lanqas qamar biex idawluha, għax biex idawwala għandha l-glorja ta' Alla u l-mużbieħ tagħha il-ħaruf, il-kelma tal-mulej. Inqumu bil-wieqfa. Jekk xi ħadd iħobbni, iħares kelmti jgħid il-mulej, u missieri jħobbu u aħna niġu għandu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu, jekk xi ħadd iħobbni ħares kelmti u missieri jħobbu, u aħna niġu nagħmlu għandu. Min ma jħobbnix ma jħares kliemi, u l-kelma li qed tisimgħu mhijiex tiegħi imma tal-missier li batni. Qedtilkom dan meta għadni magħkom, imma d-difensur l-Ispiritu Santu li l-missier jibgħat f'ismi, jgħallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li qedtilkom. Jien inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi. Ma nagħtihulkomx kif tagħtih id-dinja. Tħallux qalbkom titħawwad u lanqas titbeżza. Smajtu x'għedtilkom jiena sejjer u nerġa' niġi għandkom. Li kieku kontu tħobbuni, kontu tifirħu li sejjer għand il-missier, għax il-missier huwa akbar minni. U għedtilkom dan minn issa qabel ma jseħħ, biex meta jseħħ temmnu. Il-kelma tal-mulej. Hija kelma ta' faraġ dik li għadinna Ġesu illum. Tħallux qalbkom titħawwad u lanqas titbeżza. Donnu jafna tajjeb ħafna li bent Alla magħmul bniedem. Jaf li ċerti ċirkostanzi diffiċli tal-ħajja nitħawdu u nibżgħu. Illum waqt li nsellem il-hospice nixtieq insellem il-kull min għaliex għandu dijanjosi ta' marda terminali jħossu imħawwad u mbeżza. Dan huwa territorju qaddis li jeħtieġ minna modrija, kompassjoni, wens. L-erf ta' min jaf jiskot quddiem il-misteru tal-proċess tal-mewt, għax il-mewt hija proċess. Kull kelma ta' Ġesu li toffri paċi u serħan il-moħħ hija importanti. Nagħtikom il-paċi tiegħi. Mhux bħalma tagħtihulkom id-dinja. Li forsi twedek soluzzjoni ta' malajr. Il-paċi li jagħti Ġesu
għandu wkoll prezz. Il-prezz ta' min ma jaħrabx mill-mewt, imma jħaddana. Jiena nħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. Ma nagħtihulkomx kif tagħtih id-dinja. Ġesu jaf li d-dinja se toffrilna soluzzjonijiet li jidhru faċli, li jidhru raġonevoli, li jiġu preżentati lilna anke taħt il-libsa u l-mera tal-kompassjoni. Imma jgħidilna is-sliem li se nagħtikom mhuwiex bħal dak li tagħtikom id-dinja. U jinsisti magħna, tħallux qalbkom titħawwad u lanqas titbessa. U jitkellem fuq it-tluq tiegħu li għalih kif nafu kien tluq ikkomplikat ta' tbatija kbira li beżżu għaliex huwa l-istess Ġesu li fl-ort tal-Ġetsemani l-missier jgħidlu jekk jista' jkun biet minni dan il-kalċi. Imma hu jgħid hekk u jammetti l-biża' u l-konfużjoni li kien hemm fih, jintelaq f'idejn il-missier, mhux li rrid jien. Mhux se nagħmel dak li rrid jien bidejja, imma kif trid inti. U l-kelma għażiża tiegħu li niftakru minn fuq is-salib hija f'idejk jinnerħi ruħi. Meta aħna nikkonsidraw il-proposta li għandna qudiemna għal ħutna jasal il-mument tagħna wkoll aħwa. Li huma affaċċati mill-prospett tal-mewt, l-għażla bejn li toqtol lilek innifsek insejħula xi nsejħula diki. Qed insejħula eutanasja volontarja assistita, imma hija li toqtol lilek innifsek u ngħinuk biex tagħmel dan. Issa jekux sostanza tossika li jarat xi ħaġa li toqtlok. X'ngħidu nagħtik ftit fruit juice jien, xi ħaġa li toqtlok. Ixini, issejħilha xi trid, sejħilha xi trid, imma se tkun xi ħaġa li toqtlok. U li toħodha inti għax trid u ngħinuk biex tagħmel hekk. L-għażla l-oħra hija li aħna niggarantixxu bħalma hi il-politika ta' min ifaħħara tal-istat tagħna u tal-gvern fl-istrateġija għall kura paljattiva li aħna kemm fl-istat u kemm fl-NGOs bħal huma l-hospice li l-poplu tagħna noffrulu tkun xi tkun id-dijanjosi għax s'issa hemm dijanjosi limitata li toffrik il-kura paljattiva. Imma u l-hospice grazzja talla hija pjuniera dik għax tifrex is-servizzi tagħha li hemm il-kanser. Li aħna jkollna dan huwa impenn tal-istat tagħna ta' min ifaħru, ta' min ninkoraġġuh, ta' min ngħinuh dan l-impenn li kulħadd ikollu kura paljattiva xi tfisser. Li jkun imwieżen sal-mument tal-mewt naturali tiegħu bis-sapport fiżiku li neħilu dbatija kemm jista' jkun, wara kollox il-proċess tal-mewt se jibqa' dejjem proċess ta' dbatija fiżika, spiritwali, psikoloġika. Il-proċess tal-mewt huwa l-proċess tal-mewt. Qatt mu se jkun esperjenza pjaċevoli. Inkunu qegħdin noħolmu jekk ngħidu jiena se jkolli proċess tal-mewt totalment miftum mill-ansjetà, anke jekk toqtol lilek innifsek. Nimmaġina li se jkun hemm il-moment tal-aħħar tal-ansjetà li fih tidħol il-grazzja tagħna. Permettu li ngħidilkom li għax ngħid dan il-kliem la jiena estremist u lanqas bla qalb. U jekk qed ngħidu se nagħmlu diskussjoni b'moħħ miftuħ u b'qalb miftuħa, ma naħsibx li għandkom għalfejn tgħiduli jiena estremist u bla qalb għax inti wassal il-kelma ċara ta' Ġesu. Intom tifhmu
li dal-kliem mhux se jalaq li ħalq ilili, imma jweġġani iva. Iweġġani iva. U qed ngħidu hawn fil-kappella ta' hospice għax hawnhekk hawn is-sinerġija tal-Knisja li jiena nirrappreżenta, tal-hospice li jiena nirrispetta u nammira, u anke tal-Gvern Malti. Hawn sinerġija straordinarja. Hawnhekk hawn monument ta' narrattiva sabiħa u ta' suċċess. U dan għandha tkun l-għażla tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawijiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħalżisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha lina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum mweġġa' flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika nistqar ma' mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti ejjew nitolbu l-ewwel nett tal-Lusija tiegħu il-Papa il-jun 14 biex il-mulejja tih dawl, kuraġġ, għaqal u saħħa. Nitolbu. Nitolbu għal kull min għandu s-seta jmexxina biex ikun tassew għaqli u ġenerus fid-deċiżjonijiet kollha tiegħu. Nitolbu. Nitolbu għal ħutna li qegħdin imħawdin u mbeżżajn minħabba xi dijanjosi li rċivew. Minħabba li saru jafu li għandu marda terminali biex fina jsibu wens, modrija, kompassjoni, għajnuna u preżenza. Nitolbu. Nitolbu għal kull min qiegħed ibati minn xi mart mentali. L-eżistenza tiegħu hija ta' konfużjoni, ta' ansjetà, ta' biża'. Nitolbu li fina jsibu qalb li tagħder u tħenn u li l-mulej jagħtihom il-faraġ u l-għajnuna tiegħu. Nitolbu. Ġesu mit-twelid kien imħabbar bħala il-prinċep ta' sliem. It-tislima tiegħu hija il-paċi magħkom. Illum fil-Vanġelu jwedna is-sliem tiegħu mhux bħal tad-dinja. Ejjew nixxenqu għas-sliem li jagħtina Ġesu. Nitolbu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
huti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej, is-sagrifiċċju, l-ħir u l-glorja ta' ismu, aħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Jitlaq quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li joġbok tnaddafna minn ħtijietna nitħejjew b'ħajja tajba għas-sagramenti tal-ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżżab ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għajt tagħna. Bieħu li tiddawl jittwildu għal ħajja ta' dejjem. Bih il-bibien tas-salbna tas-sema jinfetħu għal fidili. Għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna. U bil-qawmin tiegħu qomna l-koll għal ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja. Gidmedmin kollha jimtlew bilena. U l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġarat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru mewtijek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tijek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Kurrodulek ħajra xoxbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Kombiċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arrus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu
kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-iben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bil-Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Bla l-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf Alla, danu li neħidnu bit tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun ifejha.
U Alla ta' dejjem li tista' kollox inti tġeddidna l-ħajja ta' dejjem bil-qawmin ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina l-frott tal-misteru tal-għajt u imla rruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana bi Kristu Sidna. Nixtieq nirringrazzja l-Fader Alfred li huwa wkoll iċ-chaplain tal-hospice, nixtieq nirringrazzja ħafna l-hospice Malta, mod speċjali diriġenza ta' St. Michael's Hospice li qed jieħdu ħsieb anke din il-kappella sabiħa, nirringrazzjahom u nberikhom fil-ħidma importanti u fejjieda tagħkom. U nitlob fuqkom ukoll li aħna l-poplu nkomplu insegwukom u ngħinukom għaliex il-bżonnijiet huma kbar. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa minn St. Michael Hospice. Nirringrazzjaw lil mulej tal-ħidma l Hospice Malta qiegħda tagħmel maħutna fil-bżonn fl-aktar mumenti mudlama ta' ħajjithom. Mulej, kompli jagħti s-saħħa u l-kompassjoni lil professjonisti li joffru kura paljattiva. Ieqaf ma' kull min qed ibati sabiex jaċċetta il-vulnerabilità, il-fraġilità u l-limitazzjonijiet li jimmarkaw il-ħajja tagħna l-bnedmin fuq din l-art. Nagħlqu din ix-xandira billi nistiednu lil kull min jixtieq jgħin il-ħidma ta' Hospice sabiex iżur il-website hospicemalta.org. Nixtieq ukoll nistiednu lil kull min jaħdem fil-qasam edukattiv sabiex jieħu sehem fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ġublew tal-Edukaturi li se jsir nhar il-ġimgħa 30 ta' Mejju fis-Santwarju ta' Santa Teresa f'Birkirkara fis-7 ta' filgħaxija. Iktar tarif fuq ġublew.mt. Nirringrazzjakom tal-li naqadtu magħna għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.